Jagħtikom merħba nilqakom għall-edizzjoni oħra tal-programm Priorità Malta. Fil-programm tal-lum ser nitkellmu dwar is-sem tan-nisa fil-politika f'Malta. Propju se nkunu qegħdin niffukaw l-aktar fuq il-programm LEAD, il-programm li kien introduċa il-Partit Laburista sena li għaddiet bilan li ħeġġeġ aktar nisa jidħlu fid-dinja tal-politika. L-imma programm ukoll qiegħed jitmexxa mill-Europarlamentari Laburista Dr. Mirjam Dalli. Propju f'dan l-ewwel servizz ser nagħtu ħarsa storika lejn is-sem tan-nisa Maltin fil-politika. Il-mixja tal-mara fis-soċjetà Maltija kienet pjuttost twila u wiebsa. Fit-tmiem l-ewwel gwerra dinjija, l-Assembleja ddiskutiet il-Kostituzzjoni li kienet titratta dwar is-self-government. L-imma laqgħat sfortunatament ma kellhomx il-preżenza ta' mara. Fil-waqt li fl-Ingilterra fl-1918 in-nisa kellhom id-dritt tal-vot. F'Malta in-nisa ma kellhomx dan id-dritt. Kien propju fl-1931 illi dan id-dritt beda jiġi diskuss hekk kif Mabel Strickland, ġurnalista u wara Managing Director ta' Times of Malta, ġabret petizzjoni sabiex nisa li kellhom edukazzjoni u ċertu status fis-soċjetà jiġbru dritt tal-vot. Din l-għajta komplit teħrax u innatat aktar widen, hekk kif waqt it-tieni gwerra dinjija in-nisa kienu aktar involuti f'kull qasam tal-ħajja inkluż saħansitra fit-tarzna. Fl-1943 il-Gvern Ingliż ħabbar li meta tispiċċa t-tieni gwerra dinjija kien ser jagħti kostituzzjoni ġdida lil Malta. Dan wassal biex issejjaħ kungress biex iwaqqaf Assembleja Nazzjonali biex tagħmel il-proposti tagħha dwar il-Kostituzzjoni ġdida. Kien f'dan il-punt li l-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna lil Women of Malta Association talbet rappreżentanza f'din l-Assembleja. Minkejn it-talba tal-Assoċjazzjoni Maltija tan-Nisa baqgħet ma ġietx mill-qwa, din il-pożizzjoni sabet l-appoġġ tal-Labour Front, tant li Giuseppe Cassar u Turu Colombo kienu resqu mozzjoni biex din l-assoċjazzjoni jkollha żewġ rappreżentanti fl-Assembleja. Aktar tard din il-pożizzjoni komplet tiġi msaħħa permezz ta' emenda li saret fil-mozzjoni u li kienet tgħid li dħul tad-delegati ta' din l-assoċjazzjoni jkun ifisser illi jkun aċċettat il-prinċipju ta' drittijiet indaqs għan-nisa fil-ħajja politika f'pajjiżna u li jkun jinkludi wkoll id-dritt li n-nisa jivvutaw fl-elezzjoni ġenerali. Minkelli saru diversi b'saten ferroti minn dawk li kienu kontra li n-nisa jingħataw id-dritt tal-vot. Din il-mozzjoni ġiet approvata u għal daqstant fl-Assembleja ssieħbu żewġ rappreżentanti mill-Assoċjazzjoni Maltija tan-Nisa. Fost dawk l-aktar li kienu kontra li n-nisa jingħataw id-dritt tal-vot kien hemm il-Knisja li kienet temmen li l-post tal-mara speċjalment dik miż-żewġa għandu jkun id-dar. Dan kien biss l-ewwel pass fil-mixja twila li kellha ssir sabiex in-nisa jingħataw id-dritt tal-vot. Il-passi li missa biex il-mara tkun tista' tingħata id-dritt tal-vot kien permezz ta' mozzjoni immexxija mill-ex Prim Ministru Paolo Buffa. Din il-mozzjoni kienet tgħid li kwalunkwe persuna jekk hux mara jew raġel għandu jkollu dritt li jivvota. Wara ħafna diskussjonijiet din il-mozzjoni għaddiet 145 vot favur u 137 vot kontra. Iżda dan ma kienx it-tmiem kien għadu biss il-bidu. Il-Partit Nazzjonalista kien għamel ħiltu kollha biex jipprova jżomm id-dħul tal-vot tan-nisa fil-Kostituzzjoni, tant li ħareġ bl-idea li għandu jsir referendum dwar dan. Iżda rakkomandazzjoni tal-Partit Nazzjonalista ma ġietx mill-qwa mill-Gvern Ingliż u b'hekk fil-5 ta' Settembru tal-1947 in-nisa Maltin u Awċin ingħataw id-dritt tal-vot u ingħataw ukoll id-dritt li jikkontestaw għall-elezzjoni ġenerali. Infatti l-ewwel żewġ nisa illi ħarġu għall-elezzjoni kienu Agata Barbara f'isem il-Partit Laburista u Helen Buħaġar f'isem il-Democratic Action Party. It-tnejn li huma appellaw lin-nisa sabiex joħorġu jivvutaw u l-appell tagħhom intlaqa' b'mod tajjeb ħafna tant illi fl-elezzjoni ġenerali ta' wara. In-numru ta' nisa li ħarġu jivvutaw eċċeda dak tal-irġiel. Agata Barbara kienet eletta f'isem il-Partit Laburista biex għamilha l-ewwel deputata mara fil-Parlament. Iżda minkelli għaddew 70 sena, xorta waħda għadna qed naraw numru żgħir ta' nisa li jikkontestaw l-elezzjonijiet u konsegwenza ta' dan huma ftit dawk in-nisa li jiġu eletti fil-Parlament. Fil-fatt jekk wieħed ħares lejn il-klassifika tal-Inter-Parliamentary Union jara li Malta tinsab fil-144 post bi 11.9% biss tar-rappreżentanti fil-Parlament huma nisa. Dwar ir-raġuni wara dan in-nuqqas fir-rappreżentanza tan-nisa tkellimna ma' Dr. Carmen Samut, li għamlet studju fl-okkażjoni ta' 70 sena anniversarju mid-dritt tal-vot tal-mara. The Road to Women's Suffrage and Beyond, Women's Enfranchisement and Nation Building Project in Malta.
Dr. Samut qalt inna kif ir-raġuni wara n-nuqqas ta' nisa fil-politika hija waħda kulturali, kif ukoll minħabba n-nuqqas ta' miżuri family friendly. Hemm ħafna raġunijiet, fil-fatt għandek raġun, jekk tħares lejn l-Interparliamentary Union, ir-rankings ta' l-Interparliamentary Union juruna li Malta mhux biss qiegħda fuq f'ranking vera baxx, imma fl-aħħar 10 snin komplejna nieżlin lura. Għaliex għax pajjiżi oħra żiedu l-persentaġġ ta' nisa fil-Parlament imma f'Malta jenna kważi mill-1950 fl-istess livell. Issa hemm ħafna aspetti, kien hemm waħed minnhom jista' jkun kulturali fejn kellna r-ruoli ta' nisa u l-irġiela l-ħafna u ħafna snin kienu separati. Allura fil-partiti konna nsibu n-nisa jagħmlu l-fundraising fl-aqdiet tan-nisa, il-coffee morning, imma mbagħad fil-postijiet fejn jittieħdu deċiżjonijiet kważi sa snin disejn biex ngħidu hekk ma kinux daqshekk influenti. U mbagħad bdew jidħlu miżuri bħall-kwoti pereżempju hemm kellha separate list fil-partiti l-kbar biex jinkoraġixxu iktar nisa biex jidħlu, imma ħafna drabi laqgħat nafu li jsiru flaxijiet il-Parlament. Billi matul il-medda taż-żmien kien hemm ħafna avukati jiltaqa' flgħaxija li mhumiex kundizzjonijiet li huma family friendly assolutament. Dr. Sammut spjegatilna wkoll li n-nuqqas ta' nisa fil-politika iħalli effett fuq il-policies li jiġu implementati fil-pajjiż. Għal daqstant huwa kruċjali li jittieħdu l-inizjattivi li hemm bżonn sabiex ikun hemm aktar nisa li jipparteċipaw fil-ħajja politika. U sabiex dan isir mod effettiv, Dr. Sammut qalt inna li jrid ikun hemm rappreżentanza ta' 30% tal-membri parlamentari li jkunu nisa. Biex jibdew in-nisa jħallu impatt fuq mod sostanzjali fuq il-deċiżjonijiet li jittieħdu biex ikun hemm dik il-critical mass rridu nilħu l-livell ta' 30%. Jiġifieri meta jkun hemm 30% mbagħad jkun hemm critical mass li tibda tinħass. Imma aħna għadna ħafna l-bot, għax għadim madwar 10% rappreżentanza tagħna u rrid ikun hemm xi forma ta' miżuri biex inċajlqu l-affarijiet għaliex 70 sena huwa żmien twil iż-żejjed li ilna nistennew. Huwa għalhekk li l-Partit Laburista mexxa l quddiem il-proġett lead immexxi mill-Europarlamentari Dr. Mirjam Dalli. Bil-għan li jkun hemm żieda fl-ammont ta' kandidati nisa li jikkontestaw fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, Ġenerali u anke dawk Ewropej. Fl-istess waqt, il-Gvern ser ikun qed jeżamina miżuri ġodda bil-għan li jaraw żieda fin-nisa li jersu lejn il-ħajja politika. L-ewwel inizjattiva li ttieħdet riċentement kienet dik li l-Parlament jibda jitlaqa fl-erba' ta' wara nofsinhar minn flok fis-sitta ta' filgħaxija kun nhar ta' erba, bil-possibilità li din tkun estiża għas-seduti parlamentari kollha. Fis-servizz li jmiss issa ser naraw x'jaħsbu l-istudenti dwar is-sem tan-nisa fil-politika u staqsejnihom x'kontribut jaħsbu li jistgħu jagħtu n-nisa fil-politika lis-soċjetà Maltija. Taħseb li għandna bżonn aktar nisa fil-politika? Iga, għax tkun ikollna opinjoni differenti u n-nisa huma gwali u għandhom jgħidu x'iħossu. Iva, għax ma naħsibx li deċiżjonijiet li jittieħdu minn ir-riġiel huma daqshekk effiċjenti li jgħinu lin-nisa. Iva, naħseb li hemm bżonn ta' aktar nisa għax nisa għandhom opinjoni differenti minn ir-riġiel u forsi jiġġieldu wkoll id-drittijiet tan-nisa. Iva, biex in-nisa jkollhom iktar drittijiet fis-soċjetà u fid-dinja tax-xogħol. Ija naħseb ħalli jkunu jista' jqabżu d-drittijiet tan-nisa l-oħrajn u juru li n-nisa għandhom l-istess poter daqs l-irġiel. Iva naħseb li għandna bżonn iżjed nisa fil-politika għax kollna iżjed perspettiva miftuħa fil-politika. Inkunu hemm għal dawk in-nisa li ma jħossuhom ma jħossuhomx lesti li jitkellmu, allura jkollhom il-xogħol ieħor li jippreżentahom. L-affarijiet u suġġeriment jistgħu jħorġu fihom fil-Parlament jistgħu jinvolvu iktar nisa fis-soċjetà u jistgħu jqabżu d-drittijiet iktar tan-nisa. Iva x'in-nisa kapaċi. Wara dak is-servizz mill-aktar interessanti ngħaddu issa d-diskussjoni fl-istudio illum flimkien miegħi Dr. Mirjam Dalli li hija propju il-persuna li qed tmexxi il-programm lead. Mirjam, l-ewwel grazzi talli għal darba oħra tinsab magħna. L-ewwel domanda Mirjam, xtaqt nifuka ftit fuq ir-rappreżentanza tan-nisa fil-qasam politiku anke f'pajjiżna, speċjalment fil-Parlament. Sfortunatament għalkemm għandna ħafna nisa li jippromettu
akkademikament u anka f-setturi oħrajn, però għadna naraw rappreżentanza pjuttost fjakka fejn tidħol il-qasam politiku f'pajjiżna. X'taħseb li huma dawk il-fatturi li qed jaqtgħu qalb in-nisa milli jsieħbu fid-dinja politika? Ħanejlek, qabel ma introduċejna l-inizjattiva lead, kont naħseb li hemm affarijiet li jaqtgħu qalb mara milli tidħol fil-qasam politiku. Wara li introduċejna l-inizjattiva lead, qisna ħadd perspettiva differenti għaliex irrealizzajt li jekk inti tagħti l-opportunità lin-nisa u l-tfajliet, hemm ħafna nisa u tfajliet li lesti jidħlu għal dik l-opportunità. Jekk fl-istess ħin imma tkun qed tagħti ċertu għajnuniet, ċertu support u ċertu appoġġ. Xiġifieri, ifisser li inutli jiena niftaħ opportunità għal persuni jekk ma nkunx qed nofrilhom pereżempju s-servizzi ta' child care jekk naf li hemm ħafna minnhom għandhom tfal ta' età żgħira. Inutli li nagħti opportunità lin-nisa jekk m'għandihomx anki opportunità biex juru hemm barra x'inhuma kapaċi jagħmlu. U naħseb dak huwa s-sabieħ ta' dan il-programm, ta' din l-inizjattiva lead li tajna opportunità lin-nisa. Jiena ċerta li l-ewwel darba li nidejna l-inizjattiva niftakar konna dwar waqt konferenza straordinarja tal-Partit Laburista. Jiena ċerta li ħadd ma ħaseb li ħajkun hemm 85 mara li applikaw. Għaliex inizjalment bdejna naħsbu li se jkunu ħafna iktar numri baxxi. Qatt ma mmaġinajt li se nirċievu 85 applikazzjoni. Qatt ma mmaġinajt li se jkollna nagħmlu aktar minn intake wieħed għaliex daħħalna l-ewwel grupp f'Ottubru u t-tieni grupp f'Marzu u kull grupp huwa ta' 35 parteċipanta. Jiġifieri aħna ser ikollna 70 tfajla u mara li mbagħad jiena rrid nara li jkunu qegħdin jipparteċipaw fil-ħajja politika. Ħafna minnhom huma interessati joħorġu ovvjament mal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, għall-elezzjoni ġenerali u anki għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Imma għalija hija esperjenza sabiħa fejn nitgħallmu minn xulxin, litteralment. Jiġifieri jiena tnitgħallem ħafna minn dawn il-parteċipanti huma qegħdin jitgħallmu wkoll minn politiċi li diġà għaddew mill-esperjenza tal-politika u l-isbaħ ħaġa kemm nifhmu lil xulxin. Jiġifieri naf eżempji żgħar jekk waħda mill-parteċipanti għandha bżonn tmur tiġbor lit-tifel tagħha, mhux l-ewwel darba li jkun hemm min joffri wkoll biex jgħin. U naħseb huwa dan is-sens ta' tim u dan is-sens ta' solidarjetà li hija xi ħaġa vera sabiħa li qed toħroġ minn dan il-programm. Mirjam, forsi għalmemm mhux qiegħed isegwi mill-qrib il-programm lead, x'qegħdin toffru lill-parteċipanti, x'tib ta' taħriġ qegħdin ittuhom? U l-inizjattiva mhijiex dwar taħriġ biss. L-inizjattiva hija mqasma fuq aspetti differenti. Kif qed tajjeb inti għandna t-taħriġ. Jiġifieri aħna kull xahar nagħmlu session ta' żvilupp tista' sejħilha bl-Ingliż Development Session. Fejn l-idea tagħna hi li mhux ikun hemm teorija biss, imma jkun hemm ħafna prattika hands-on. Fejn il-parteċipanti jingħataw l-ispazju fejn jistgħu jagħmlu speeches, fejn jistgħu jiddibattu, fejn jistgħu jitgħallmu minn politiċi ta' esperjenza, pereżempju fost il-politiċi li ġew jaqsmu l-esperjenza tagħhom mal-parteċipanti tagħna hemm il-Prim Ministru nnifsu Joseph Muscat, hemm Alfred Sant li llum il-ġurnata huwa membru parlamentari Ewropew li kien ukoll Prim Ministru ta' pajjiżna. Waħda mill-iktar sessions interessanti pereżempju hija session li għamel Dr. George Vella kien Ministru għall-Affarijiet Barranin. Jiġifieri hemm dawn il exchanges bejn il-parteċipanti u dawk li jiġu jagħtu il-sessjonijiet. U dak huwa aspett wieħed biss tal-inizjattiva lead. Aħna rridna li il-parteċipanti kollha jkollhom l-opportunità li jkollhom point of reference, il-famuż mentoring. Fejn inti għandek il-mentor u parteċipanta ipperjati flimkien biex il-mentor jigwida lill-parteċipanti tal-lead u dawk il-parteċipanti li għandhom bżonn gwida, għandhom bżonn jistaqsu mistoqsija, għandhom bżonn xi tip ta' informazzjoni, ikollhom point of reference tagħhom. Hemm in-networking li għalija huwa aspett importanti ħafna li qegħdin nofru dik l-opportunità lill-parteċipanti u xi ħaġa importanti ħafna hija li intuhom l-opportunità fejn jistgħu waslu l-opinjoni u l-veduti tagħhom. Permezz ta' artikli fil-gazzetta, permezz tal-parteċipazzjoni fi programmi televiżivi u fi programmi tar-radju.
u tibda tirrealizza kemm għandna nisa u tfajliet li huma kapaċi. Mirjam, il-ħin jaddi malajr, nishtiq nirringrazzjak tal-li sibt il-ħin lo n-nis biex tiġi f'dan il-programm naf li inti impenjata ħafna u nawguralek aktar ħidma u aktar suċċess anka fil-programm li u jalla jkun hemm aktar nisa li jissieħbu f'dan il-programm u jkollhom suċċess ukoll. Grazzi lilek, Krista, nixtieq nagħmel appell tal-aħħar li ma kienx xi ħaġa ta' darba, li hija xi ħaġa li se tiġri anki fis-snin li ġejjin. Naf li hemm nisa u tfajliet li kienu mħajrin l-ewwel darba u li forsi ħasbuha u baqgħu pass lura, tfajliet li ħassew li kienu għadhom żgħar l-ewwel darba li nidejna din l-inizjattiva. Ser nerġgħu nkomplu bliet mill-Ottubru ta' din is-sena u anki fis-snin li ġejjin għax irridu naċċertaw ruħna li fl-aħħar mill-aħħar naraw li jkollna rappreżentanza ugwali ta' 50% nisa u 50% irġiel. L-ewwel bħala kandidati u mbagħad anki bħala rappreżentanti fil-politika u fil-ħajja politika Maltija. Fis-servizz li jmiss iltqajna mawħut mill-parteċipanti tal-programm LEAD li mistennija jibdew il-programm fil-ġimgħat illi ġejjin u staqsejnihom dwar il-parteċipazzjoni tagħhom f'dan il-programm u anke x'qed jistennew minnu u għaliex jaħsbu li huwa importanti li jkollna aktar nisa fid-dinja tal-politika. Għaliex temmen li hemm bżonn aktar nisa fil-politika? Meta jkollok iktar nisa fil-politika, id-dibattitu politiku ħajamel iktar sens, ħajkun iktar wieħed bilanċjat, speċjalment fix-xhus fejn ikunu qed joqtu direttament lin-nisa. Nisa li jagħmlu parti kbira mis-soċjetà tagħna għandu jirrifletti wkoll aktar fir-rappreżentanza. Ir-rappreżentanza tan-nisa pereżempju fl-edukazzjoni qed naraw fl-università kemm qed ikun hemm rappreżentanza ikbar minn tal-irġiel u dan nħoss li għandu jirrifletti wkoll fil-politika. Importanti li n-nisa jkunu rappreżentati kemm li jkollok bilanċ, ma mhux kwistjoni biss ta' bilanċ, imma li anke id-diskussjonijiet li jisqajmu jkunu dawk ukoll li huma relevanti anke li għandhom impatt fuq il-ħajja tan-nisa fis-soċjetà. Kif qed tħares li l-esperjenza tal-id li se tkun qed tibda minn hawn ftit tal-ġimgħat oħra? Jiena qed inħares il-qudiem li nkun parti minn mument storiku għall-Partit Laburista, mument li naħseb jħalli l-frott tiegħu mhux biss fuq il-Partit Laburista nnifsu u fuq il-xenarju politiku in ġenerali, però fuq kull waħda minna li ħad tkun parti minn dan il-programm, nemmen li qatt ma tista' tgħid li taf biżejjed u kull taħriġ politiku long the way ħajkun benefiċċju. Naħseb l-esperjenza li ħatgħallmek ħafna, anke opportunità ħafna fejn tagħmel networking ma' nies differenti. L-attività tiegħi fil-politika issa ormai hija twila, speċjalment il-Partit Laburista. Għal daqshar inħoss li l-lead ħajjejni biex inkompli fil-miri tiegħi. Minn dak li smajt dwar l-esperjenza tal-lead ħad tkun esperjenza li għandna bżonna aħna n-nisa biex inkunu hemmhekk għall-politiċi l-oħra biex ikollna t-tarif li għandna bżonn u t-taħriġ kollu meħtieġ. Jiena u nisa oħra bħali ser inkunu qegħdin ningħataw dawk l-skills meħtieġa dak il-konfidenza ngħidilha hija meħtieġa biex anke aħna nagħmlu il-pass il-qudiem biex insemmaw leħinna iżjed u għalhekk inħares il-qudiem biex diskors bħal dan li qegħdin nagħmlu issa fejn il-marra li tiġi eletta fil-Parlament Ewropew jew il-Parlament Nazzjonali jew fil-Kunsillu Lokali ma jibqax qisu xi aħbar straordinarja ma jiġi pass naturali u tiġi parti min-norma tas-soċjetà. Dak is-servizz naslu fit-tmiem ta' dan il-programm ħajr lill-komitet l-spettaturi li ta' kull ġimgħa tingħaqdu magħna u nixtieq ukoll nirringrazzja lill-kru tekniku u lit-tim tal-produzzjoni. Programm ieħor bħal dan ikun magħkom bħallum tmien tiem propju fil-ħamsa neqsin ħamsa ta' wara nofsinhar u tinsewx ir-repetizzjoni il-ħamis fil-11 ta' filgħaxija. Grazzi tal-li kontu magħna. Inselmilkom.